Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu tkellem fuq il-ħobs tal-ħajja. Ħafna mid-dixxipli tiegħu meta semgħu qalu qiebes dan il-kliem min jiflaħ jisimgħu. Ġesu ntebaħ waħdu li d-dixxipli tiegħu kienu qegħdin igergru fuq hekk u qalilhom dan il-kliem qed ifixkilkom? Mela xi tgħidu kieku kellkom taraw lil l-bniedem tiela fejn kien qabel u l-ispirtu li jagħti il-ħajja il-ġisem ma jiswa għal xejn. Il-kliem li jien għattilkom huwa spirtu u ħajja. Iżda hemm xi wħud fostkom li ma jemmnux. Għaliex Ġesu kien jaf sa mill-bidu min kienu dawk li ma jemmnux u min kien dak li kellu jitradih. U s-sokta jgħidilhom kien għalhekk li jien għattilkom li ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-Missier ma jagħtihx li jiġi. Minn dakinhar bosta mid-dixxipli tiegħu telquh u ma baqgħux iborru warajh. Imbagħad Ġesu qal lit-tnax: tridux titilqu intom ukoll. U jiġbu xbun Pietru: Mulej, għand min immorru. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. U ħna minna u għarafna li inti l-qaddis ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej. Dan il-ħadd nikkonkludu il-qari mill-kapitlu 6 tal-Vanġelu ta' San Ġwan għalkemm qegħdin fis-sena ddedikata lill-Vanġelu ta' San Mark. Imma peress li l-Vanġelu ta' San Mark huwa Vanġelu qasir, diversi ħdud ikonna siltiet oħra mill-Vanġelu ta' San Ġwan. U fil-ħdud li għaddew apparti l-ħadd li għadda li ddedikajnieh lill-Assunta, smajna kif il-poplu kien immeraviljat bil-qawwa ta' Ġesu li jkattar il-ħobs, ridu jagħmluh sultan. U fir-raħal adottiv tiegħu Kafarnawm jidħol fis-sinagoga u jitkellem dwar il-ħobs li niżel mis-sema li huwa stess it-tagħlim tiegħu. U lejn l-aħħar tal-kapitlu ftit qabel is-silta li għadna kemm qrajna, Ġesu wkoll joffri ġismu bħala ikel li jwassal għal ħajja ta' dejjem. Min kienet jisemgħu u ħafna dixxipli tiegħu meta semgħuh qalu qiebes dan il-kliem, min jiflaħ jisimgħu. Wieħed jista' forsi jiġih il-ħsieb li kienu qegħdin jgħidu hekk għaliex kien qiegħed joffri il-ġismu biex jittiekel. Imma l-offerta ta' Ġesu mhux tip ta' kannibaliżmu, mhux se jqatta' biċċa minn sebgħu u jagħtilek biex tikola. Il-ħobs li jsir il-ġisem ta' Ġesu, l-imbit li jsir id-dem ta' Ġesu huwa ikel spiritwali. Aħna insiru ħaġa waħda ma' Ġesu, aħna uniklu il-ġisem għad-distiju fl-Ewkaristija u nixorbu id-dem għad-distiju fis-sagrament. U jgħid li din hija għalina qawwa li twassalna l-ħajja ta' dejjem. Imma forsi kien hemm xi ħaġa oħra li kienet qed tfixkilhom. Il-fatt li it-tagħlim ta' Ġesu u jiġri anke lilna wkoll kultant inħossuh jisfidana u ħanajduha kif li, kultant anke jiskandalizzana meta jgħidilna ħobb il-għadu tiegħek, meta jgħidilna aħfru u tistennewx li wieħed jgħidilkom grazzi meta tagħmel xi pjaċir. Meta jgħidilna li jridu narawh f'minu dgħajjef, f'minu mwarrab, fl-emigranti,
fl-emarġinati. Meta niġu għas-no, il-kliem ta' Ġesu isir diffiċli. U jista' jkun li għal ftit momenti aħna wkoll nagħmlu bħalma għamlu ħafna bosta mid-dixxipli tiegħu wara dan id-diskors ta' Kafarnaum. L-Evanġelu ta' San Ġwan jinsisti li bosta mid-dixxipli tiegħu telquh u ma baqgħux imorru warajh. Ġesu ma jbiddilx it-tagħlim tiegħu, ma jbiddilx il-fema tiegħu, anzi jdur lejn it-tnax u jagħtihom il-libertà sħiħa jiddeċiedu li jitilquh. Tridux morru intom ukoll. Donnu qed jgħidilhom qed tarawhom kif telquh minnhom, jiena l-offerta li għamilt tiegħi nnifsi hija l-ubbidjenza tiegħi lejn il-Missier mhux se nbiddilha. It-tagħlim tiegħi huwa spiritu u ħajja. X'se tagħmlu? U Pietru jagħmel stqarrija tal-fidi li aħna għandna bżonn nissieħbu magħha llum għalkemm dgħajfin u għalkemm nafu li kultant meta l-Vanġelu jsir kelma jibsa ikonna tentazzjoni kbira ngħidu issa sew, issa da jaqbillek tkun onest, jaqbillek ma xaħħamx, jaqbillek ma tisraqx il-proxmu, jaqbillek il-ħaddiem tagħtih paga tajba, mhux aħjar tisolħu. Dawn huma kollha deċiżjonijiet li aħna naffaċċjaw ruħna magħhom, mhux dejjem inġibuha żewġ, mhux dejjem nobduh il-Ġesu. Jew inkella fir-relazzjoni ta' bejnietna ġieli nużaw kliem iebes għal xulxin, jew nivvendikaw ruħna minn xulxin, jew ma nkunux iridu naħfru lil xulxin. Hemmhekk ukoll il-kelma ta' Ġesu issir kelma iebsa, iebes għalina dan il-kliem min jiflaħ jisimgħu. Imma Pietru jgħidlu mulej, għand min immorru. Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Aħna nemminna u għarafna li inti il-qaddis ta' Alla. Pietru għalkemm bniedem dajjef fil-qudiem se jiġħdu Pietru, jitilqu wkoll bħal mamlu l-oħrajn, għax is-sija ħażina tiġi fuq kulħadd, mhux fuq Ġuda l-Iskarjota biss ġiet, fuq kulħadd barra Ġwanni id-dixxiplu l-maħbub. L-unika wieħed li baqa' fidil la Ġesu anke ħdejn is-salib u ħassib il-mama ta' Ġesu. Ma da Pietru jitkellem fi simna l-kemm dajfin bħalu, għand min tridna mmorru. Aħna nistgħu kultant niżolqu fin-niexef, nistgħu ma nġibuhiex żewġ, nistgħu kultant nitilquk, imminti għandek il-kliem tal-ħajja. Min jaf kemm hemm minna li biż-żmien jgħid bejnu bejn ruħu, kella raġun ommi, kellu raġun missieri, kellu raġun is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. U hemmhekk tinduna li l-mulej ikellmek permezz ta' min iħobbok, għaliex anke l-vuċi tiegħu meta toqorsok fil-laħam il-ħaj tibqa' vuċi ta' mħabba. Wara kollox mhux dan hu l-kliem ta' spiritu u ta' ħajja. Ġesu jitkellem ukoll dwar il-laħam, il-ġisem. Ma xi ġifieri għaliex hu stess qed joffrilna ġismu, mela il-kelma hawnhekk qed juża b'mod negattiv ħafna. Dak kollu li hu materjali li minn għalina se jimlilna l-qalb tagħna. Min jaf kemm hawn min għandu il-miljuni
imma m'għandux il-paċi tal-qalb. Dil-ħaġa jiena tinkwetani u fl-istess ħin tisfidani. Kapaċi nixtru kollox, imma ma nistgħux nixtru il-paċi tal-qalb. U allura forsi ta' min minkejja d-djufija tagħna, minkejja forsi u l-mulejja fu jħenna lina niġħduh kemm il-darba, ngħidu ma' Pietru: Mulej, ant min tridna mmorru? Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem.